kulħadd mifni bid-dejn. Saru sinjuri tal-qalba biss, kulħadd jitħanżer. Ma jgħixux fl-istess dinja tagħna. Kienu dawn uħud mill-mijiet ta' kummenti għal kumment tal-Ministru Rodrigue Galdes meta l-mistoqsija ta' Net News qal li llum il-poplu Malti sar aktar sinjur. Kumment li ħoloq rambja kbira fost il-poplu Malti wawċi. Bin-nies jirrimarkaw li l-ħajja dejjem qed togħla iżda il-pagi ilhom fl-istess livelli kienu snin ilhom. Dan qed iwassal biex il-ġenerazzjoni tissa li qed ifittxu jew diġà xtraw post se jkollhom jgħixu ħajjithom mifnija bid-dejn sakemm jħorġu bil-pensjoni. Dan rapporti li hawn diversi żgħażagħ li spiċċaw mhux talli ma jafux kif se jaqbdu jixtru post fejn jgħixu iżda saħansitra familji sħala qas jafu kif se jwasslu sal-aħħar tax-xahar b'riżultat lanqas biss jaffordjaw plattikels ħun kuljum. Dan ġie konfermat minn numru ta' qdiet mhux governattivi li jgħinu billi jagħtu b'xejn li kelli l dawk fil-bżonn. B'dan l-ammont jitla l-mijiet u saħansitra l-eluf ta' Maltin u Għawċin. Kumment ieħor jindirizza lill-Ministru fejn jgħid li issa spiċċa ħadd mhu jemmen dak li qed jgħid dan il-Gvern Laburista e kif kulħadd spiċċa jgħix ħajja miżera minn kull aspett.